Jisla għatma titraddiħ isma għem minn dak li trid bis li jgħidlek u għalġid Bidem jipproponi u għalla jiddisponi Rata bissa konklużjoni għadgerger brek is-situazzjoni ħadd wara ħadd għandha tasal ta' kulħadd id-dinja kompli għaqdek Iżda taħta qalbek għad bil-qatra l-ġara trid tintela Bil-aqal mux bil-ħela trid taħdem tintellax minn jorqot leħut ma' baċ u bil-moġ ta' saknini Jitta biex jittikkuħini inti tibom ruqasi ma jabla deb jibba ħanżin Il-lupu l-biddel sufu kutu kunu butu imma l-vizzju ma jbidlux intu eletton kwadru ma jmux Tħabbeb ma' kulħadd iżda alla tagħmel ħadd il-mistoqsija oħt il-lef u tali ma' qatt mit-telf Il-mar il-makus jista' jdura li dubbin iżda jdur fejn ibdur ma jseffara ċimkien Il-bies jammek nies ħadd darba kull mitqies jittimdak ma' ħaġa tajn l-ewwel li ma tikollha l-brin ix-xir żomm fih jisli qatt ma titraddieh isma' wemmek dak li trid misli jgħidlek u għalġid li mix-xir żomm fih li mix-xir żomm fih li mix-xir żomm fih jisli qatt ma titraddieh Pazzjoni brijuża artista inta imbitru l-istorbju fil-kwil Nittifu kol dis-simfonija ta' klim li jaddew l-għannit Jisla qatt ma titraddieh isma' wem minn dak li trid bis li jgħidlek u għalġid li mix-xir żomm fih Jisla qatt ma titraddieh isma' wem minn dak li trid bis li jgħidlek u għalġid Merħba Aħna skalt Dik kienet Kliem ix-Xieħ hija diska li ġejna ispirati immens bl-idjomi bil-qwil Maltin dan il-lingwaġġ li nġar mill-antenati tagħna u li kompli għallimna l-lezzjonijiet. Issa ser nkunu qegħdin nimxu għad-diska li jmiss bejn Lajn u l-Grillu, diska li ġib immaġni ta' konflitt. Ħamrat bis-sima tax-xemx sħabru x-xampan tajjara fid-den tħebb għalik Fjamma imrawma mill-bot wild violenti l-ħamrija titrot ġenturik Għal meta jiġi bżonn li
xorti li d-dinja tisbih tħenna lik. Safja bħal frotta mill-ġuf titnissel tarbija ta' xkekna li tmut wen statib. Nifs bil-mot dan il-fond bejn lajn u l-trillu minn nafsel il-trillu l-għajsir sot jerfa jsor ħalma ta' jiġi bżon li nervu fl-aqsu l-fid il-ferru n-nubli ġon fejn u l-kor li kellu jlissen rajta tal-ġustizja mifluġ ukoll is-servi tad-deffin flok il-milizja. Tiskot il-furja tal-jum fil-ġejjini għad jerġa' jqum jista' jkun. Tikxef il-wiċċ tas-salvaġġ li mill-għoli imexxi l-pupazz. Dik kienet Bejn Lajn u l-Grillu, hija diska li tagħmel parti mill-aħħar album li varajna flimkien u jiġġerta li kien l-ewwel wieħed ukoll esperjenza ġdida lina. L-istorja ta' din l-album kienet waħda pjuttost ta' turbulenza, kienet intenzjonata li toħroġ fl-2020, iżda minħabba s-sitwazzjoni tal-pandemija kellna mmexxu kollox b'sena. Id-diska li jmiss ukoll tifforma parti minn dan l-album, hija diska li aħna ddattajna mill-xogħol ta' Lucia Dalla, diska li kienet oriġinarjament miktuba bit-Taljan, intitolata Pjazza Grande, aħna interpretajna bil-mod tagħna u traduċejna għal Malti u għalina hija l-Pjazza l-Kbira. Għaddisini ħalsu l-ikla kull jum memx fuq il-bankijiet tal-Pjazza l-Kbira, iżda malli jaqġu l-festa tem. Negozjant bħali tlok jirtira fuq il-ħaxix nordum dawra jiru l-mib. Dawk li hobbu l-Pjazza l-Kbira nizzina u twajba bil-problemi fulsi. Fostom dawk li ġabu żmien ħarrib manjira tiegħi. Ikolli bżonn xi ftit ta' ħlewwa wkoll manjira tiegħi. Ikolli bżonn nintilef ftit fil-ħolm. Familja proprja jien m'għandix. Pjazza l-Kbira imħabba ħattu l-uranti min rabati kull ma fija nisab għal-Kbira mi għajmenx l-imħabba srat mill-Pjazza l-Kbira briganti bħali ma s-sibbat bi-grazzja tal-Allah fadal ħadd manjira tiegħi. Kolli
bżonn xi ftit taħlewa wkoll. Ikolli bżonn li jiena nitla' bl-Alla wkoll. Iżda ħajti mi se tinbidel qatt manjira tiegħi. Dak li jiena hu dak li xtaqt. Dik kienet pjazza kbira. Milux kien kellna opportunità fejn stajna ndoqqu barra xtutna u dak il-pajjiż kien il-Portugal. U tant konna entużjasti li preparajna rigal żgħir, aħna konna interpretajna diska bil-Portugiż, diska pjuttost popolari, oriġinarjament intitolata Amar pelo doix, li tfisser imħabba bejn tnejn, u din kienet infatti s-silta li l-Portugal ikkompetu biha fil-Eurovision fl-2017 u ħadu r-rebħa, miktuba minn Luisa Sobral, kantata minn huwa Salvador Sobral. Għalikom imħabba bejn tnejn. Nafen li
terġa' tridni minnu fih. Naffer li wieħed ma jħobbx waħdu, forsi qed titgħallem jekk tipprova bil-mod. Jekk fl-aħħar brid wisq u saħħtek ma tikx la għan-namur tant aslu ġieħ m'hemmx lok li tibjana ser jiġri fil-ġejjin. Qabli taf tratt l-imħabba tnejn. Issa jmiss diska oħra li kienet parti mill-album tagħna minn Kura. Din hija diska li titratta fuq suġġett pjuttost sempliċi, iżda naħseb il-kunċett warajh huwa kompless immens, l-ambjent u l-iżvilupp sostenibbli. Din id-diska hija diska favur l-ambjent, favur in-natura, u ġib dik it-titlu Natura. Hija protesta kontra l-iżvilupp bla rażan. Ix-xita traxxax fuq il-ġiġa, sajjetta tfaqqa tismaħħa l-bot. Il-bera li ried fuqna l-art tidwi u tirtrot. Lejn sħiħ in-natura ħadmet taħt il-wezz tal-Alla il-ħalliq. Saqiet sewlu ċoħ tar-raba, neħħiet il-biċ ta' triq. Torri fuq torri fuq torri fil-għoli, asba l-emiex konkos ħadid u tħaħen arja pura ma ħallejniex.
fit-tmiem ta' snin 30 Adolf Hitler sfida gwerra kontra ir-Renju Unit f'Malta waqgħet dalma kbira taħt il-aqma tal-Ingliżi waqt l-Italja l-biża' żiedet ħallejat mal-Ġermaniżi dew l-attakki kmieni snin 40 fil-11 ta' Ġunju instigat minn Mussolini wara ġranet ta' skrutinju ħafna rħula ġew attakkati speċjalment madwar il-port tal-familji ħallew djarhom biex jeħilsu mill-konfront u fost dawk li ħallew djarhom fiċċew kien ġo ħall-Karkur ġo l-iskola fl-oratorju Gallinari għal-Bidjur fraħal sajr jinsab l-olja u imdawwar bil-widien kien jgħix raġel tal-familja nirrakkuntalkom ftit minn kien. Taġġo trejqa tan-nejqa illi taħt taġġib il-wisq tara anke il-kappella posta ġabra posta l-kwiet f'din id-dar kienet tgħix familja u rrobdilhom il-ħalliem kien il-frotta imħabbithom tifel tanti kien mixtieq fuq dejma twilet tifel sar fidele marru jiġru jxarbu rasu fl-immambire fis-sena 11 sebt il-9 ta' Ottubru foġor Sambet fost l-Rawli kollha wliedu Mit-tassikka f'Fidelex tfarfar kiber ta' missewweq rid jieħu l-istat fuq Giuseppa għajnejh huwa tefa' tal-ħalida tant eċitat Ġunju tal-1900 sena 31
xol ta' kuraġġ u disċiplina li ma triċi tkun novizz fil-jum ta' 12 ta' Novembru 1938 f'Ideledan soldat taħl il-familjari tant burin emme 4-3-7-1 laħaq suġġett ta' servizz li huwa wera ta' fuq u kien wis kuntent kien stazzjonat ġobba la frana fejn il-bot nfamiltu sew kien jitlob il-mulej ħarrisom l-interċessjoni ta' Bartilmew attakki lajna ta' spiss ħafna xitata bombi fl-ebda ħin Malta kella ftit kanuni fuqhom l-iktar qalbenin fuq ġurnata qatt minn sija fl-1948 attakk qawwi lejn it-tlieb nar jaddew it-tirmu wiet il-lajn taqa' bomba ma' ċenfideli għall-grazzja talla ma splodix huwa ressa il-kanun minn ħdejja s-sokta ma ċedix ta' dan l-att l-iktar erojku mis-servizz ġie onorat medalja msejjen għall-qlubija tifħir innata Madana kollu reġa' sapruħu asħabu imdawwar iċkejjel tar-ramel fuq kanun kien jagħmel assa lest jispara għal-jiem ta' qabel għal-jiem ta' qabel għal-jiem ta' qabel F'nofs il-lejl 20 ta' Lulju 1942 nislu bombers Ġermaniżi xita ta' bombi ġew mitfuwajn fuq il-post ġewwa Kalafrana kien inflazzjoni tmien irġiel tnej salvaw u mietu sitta wieħed minnhom kien fidil u qalb tifrik il-fitni stabu kien hemm ġrieħ rabu tmija u mal-lajla bar ixterdek kien hemm fitma arawrija is-surġent sar fidele 4-3-7-1 fl-età sajra ta' 30 sena mal-mejtin issa qiegħed.
dik kienet il-fatt. Il-kelma fatt tiġi assoċjata tipikament ma' l-għana. Kella elementi tagħna din id-diska li tkun kemm smajtu iżda provajna nimmodernizzaw daqsxejn. Li jmiss hija diska intitolata Poeżija. Din hija diska li tipikament kontu tisimgħu fuq ir-radju kantata minn Semi Bartolo. Aħna nemmnu hemm ċertu tip ta' mużika li huwa intraduċabbli. Intraduċabbli fis-sens tista' xorta taqleba ġo lingwa oħra ma qatt ma tilħaq l-istess livell ta' ġmiel tal-lingwa li nkitbet fiha. U f'dal każ din hija eżempju ċar ta' diska intraduċabbli, din hija poeżija. Ħallewni bħal-qasbat ix-xejjer marriħ fil-ksir. Waħdi smajt jien fil-bot il-karba li donna reġet miegħi ris għalejja il-bot minn ħdejja jiet hawn biex lura ħdanek jien. Poeżija waħdi jiena bajt ġajt minħabba dawn il-versi li jiena f'qalbi ħdejt. Poeżija għajdi jien min jien jekk lilek kien ġeb nagħtik jekk fija. Issa jmiss naħseb fil-popolarità limitata tagħna l-iżjed diska popolari tagħna. Hija Kura. Din hija d-diska li kienet is-soldat ta' quddiem fl-aħħar album tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar inħossu li l-mużika kollha tagħna torbot ma' dan il-kunċett, il-kura, il-wens. Li ssib rifuġju mill-problemi tal-ħajja u mhix problemi personali, jew anke problemi li ssib taffaċċja miegħek politikalment jew fl-ambjent ta' madwarek. Din hija diska personali immens għalina. Din hija Kura.
ġejt għamel lura id-dar illi ma nara wiċċek mindu dakinhar sibt li fl-aħħar insejtek u sibt il-fejn il-passat stajt insib u żmien iġib serħan xfittillek kanzarda tilab man-nar għas kellek besta rispett tibqa' fidila għar xi sibti ser jiġri malli niftaħ il-bib nilqa' b'qalbi miftuħa nerġa' nsiru ħbieb kun sikur li għavolja tgħidli jibqit il-folja jien mhux lest inaħfirlek jew ninsa l-għamiet il-ħili nabdi widnejja moħi ċarċar majnejja nerġa' ngħix il-memorji ma sara l-għaddiet ċertu drabi din id-dinja tibqa' sliga sabi u m'hemmx kura jew mistura nisfortuna rid-dien ċertu drabi din id-dinja sa twiet tikri u m'hemm sura ta' klawsura forsi tipproteġi m'hemmx kura ura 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 ta' xejn m'hemmx kura ura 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 ta' xejn jista' tkellem ħarrifli biex jirġa' illum x'kienu sibbost intoppi li ġelu kiddum għadni kont qed nistenna daqqu daqqu satejn kont ċatrek kien fejn u barrejtni darbtejn u se niret il-masra ma tarax u se nafda lilek lura ġo ħajti biex tendili abbiss taħseb li jiena ġiva jew li moħħi teftiva nemmen din l-illużjoni li rajta u spiss ċertu drabi din id-dinja tibqa' sliga sabi u m'hemmx kura jew mistura nisfortuna rid-dien ċertu drabi din id-dinja sa twiet tikri u m'hemm sura ta' klawsura forsi tipproteġi m'hemmx kura ura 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 ta' xejn m'hemmx kura ura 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 ta' xejn m'hemmx kura ura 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 ta' xejn m'hemmx kura ura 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 ta' xejn u mela għid għalfejn wara kollox infnejt taħ bil-għax wara ksibt il-ġebla Rabb il-qalb u għammetti għajjejt tixrob waħdek u tgħix ġo kitba Wasalna issa l-silta li kważi nikkonsidrawha instrumentali għalina. Għandha biss linja waħda tal-lirika li tiġi ripatuta mill-bidu sal-aħħar. Din hija karba l-imħabba minn persuna l persuna oħra iżda hija karba ta' infatuazzjoni. Ma tafux u fil-verità ma jafix akkosta drabi li jessem dika fuqha. Din hija tfajla.
Wasalna l-diska ta' qabel tal-aħħar. Dinja waħda mill-iżjed ġodda, mhix l-iżjed waħda ġdida, iżda, mhix il-ġodda net. Dinja diska li sperajna l-wieħna mill-pittura ta' Pablo Picasso. Ix-xogħol artistiku tiegħu intitolat Guernica, li fatti jiġi bit-titlu ta' din id-diska. Għal min qatt ra Guernica l-pittura ġifieri tindunaw li għandha messaġġ ċar fuq il-deżolazzjoni u l-ħerba li ġib magħha l-gwerra. U din hija propju diska miktuba fuq l-istess kunċett, hija diska fuq il-gwerra. Ħobsa u sikkina, konserva u mustardina, jittiku tan sakrana, mittufin fi xorb u l-lana labu flus. Fuq min ser jgħix, min ser imut. Daħ kien fettif u moralti pozittiv, forsi darba jmorru l-lura lajkune u għadda kollox buċċiġit. Għax tiġ li bekk jibdew minn ġdid. Ija nara l-mumji jimxu fuq il-mabar tagħhom stess, midjuni li Kristu sidhom jitolbulu għas-suċċess u fost id-dmuħ li nixxewhom ħassew aqsa l-libertà mix-xhura snin il-ħin tarilhom sfawna snin kollana labu l-flus fuq min ser jgħix min ser imut. Daħ kien fettif u moralti pozittiv, forsi darba jmorru l-lura lajkun ebu għadda kollox b'ċilġit għax tiġ li bekk jibdew mill-ġdid. Dinja l-aħħar diska lejla, hija waħda mill-ġoddanet, hija friska mill-forn u hija l-ewwel darba li ħankun qed nuża kitarra b'12 korda on stage. Din hija Kaleidoskopju.
Tistraġi konfini tal-moħ Joxa bl-inċensi fuq sal-mura tar-ruħ Bħannaġa ġo merħla ta' ċwiċ l-istint jagħmel bih Il-labra sfatu insallu ġieħ tal-marda mentali ġo fih Vina tinfaqas blussif mur tal-attif Fjur ta' aħmar pebrin u għara mal-ġbir Ħares ftit madwarek stira darek jistħol xarek u jġib iż-żejt terġaw tgħid tir-rutina għażitek u tkompli akkost li għajt Roda birda flok bremettar Loli li darba kien ħass madux l-istess tas Ix-xjaten li kienu mutaw